hija ta' Marija. Montfort jgħallem li x-xitan se jsiba diffiċli ħafna biex jirbaħ lil dawk aktar milli biex jirbaħ l-oħrajn. Hekk dina naraw li anke mill-esperjenza ta' diversi eżorċisti madwar id-dinja, il-koll jgħidulna l-qawwa ta' Marija fil-mument tal-eżorċiżmu. Hekk ix-xitan li jibża b'mod qawwi ħafna mill-persuna ta' Marija, mill-Immakulata Kunċizzjoni. U propju Montfort ikompli rifletti fuq dan il-ħsieb u jmur lura l-ktib tal-Ġenesi fil-bidu tiegħu wara il-waqa ta' Adam u Eva meta jgħid li Alla poġġa mibeda waħda li ser tibqa' sal-aħħar ta' żminijiet. Din hija bejn Marija u bejn Satana. Bejn ulied Marija u bejn id-dixxipli ta' Satana. Niftakru l-kliem li insibu, d-dikjarazzjoni li Alla għamel. Inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn is-sila. Illi diversi studjużi kattoliċi jagħtuha interpretazzjoni marjoloġika. Hekk din il-mara li hija Marija, is-serpent tal-Edem, simbolu tal-ħażen, ippersonifikat fix-xitan, u li Marija li huwa Kristu u l-Knisja, ma' din ħaġa waħda x'Kristu u l-Knisja ma nistgħu qatt nifirduhom minn xulxin, u li Satana dawk li jaslu li jimxu wara x-xitan, sfortunatament. Teżisti din il-battalja spiritwali jeżisti li forsi ma tantx nitkellmu dwarha, forsi ma tantx nipretkaw dwarha, forsi ma tantx nirriflettu dwarha, però hija reali. Ħadd ma jagħżel ikunx battalja li ule. Il-battalja jiddikjarawha fl-awtoritajiet u kulħadd isib ruħu fiha. Malta meta sabet ruħha involuta fil-gwerra, sabet ruħha involuta fil-gwerra. Is-soldati mhumiex huma li jiddeċiedu jkunux fi gwerra jew le. Minnu fl-awtorità jiddeċiedi u l-oħrajn jieħdu f'dik il-konsegwenza d-deċiżjoni. Aħna ninsabu f'battalja eżistij. Aħna ninsabu fil-ġlieda kontra x-xitan u Montfort jgħallem illi Marija Alla tant poġġija kontra Satana u tant taqawwa kontrih li se tkun hija dik li tikxef il-ħidma tiegħu u r-rebħa kontrih se ssir permezz tagħha. 1917 nerġa' nfakkar il-messaġġ tal-Madonna ġewwa Fatima. Fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi tirbaħ. Xtama kbira quddiem ir-realtà tal-ħażen li aħna ngħixu fihom eżisti. Marija hija d-duwa tal-fejqan għall-ħażen tas-soċjetà tagħna. Forsi ma nifhmuhiex biżżejjed din, forsi ma nemmnuhiex ukoll, però din hija l-verità li Alla jurija mhux lill-orrif, Alla jurija li xkejknin, għax hekk qal Ġesu, nifaħrek mis-sirsi tis-sema u l-art li dawn il-misterji inti ħbejthom mill-orrif u rejthom li xkejknin. Minħabba fekk, minħabba din il-qawwa ta' Marija, Montfort jgħid li Satana jibża minn Marija kważi aktar milli jibża minn Alla nnifsu. Dan mhux għax il-qawwa ta' Alla hija inqas minn dik ta' Marija, ċertament kull qawwa li għandha Marija huwa dak li Alla jagħtiha. Jiġifieri xejn minn dan. Iżda l-qawwa ta' Marija għax tiddependi biss minn Alla, ix-xitan din tumiljaħ fis-supervja tiegħu li hu ma jiddependix minn Alla, li joħodha kontra Alla, allura x-xitan fis-supervja tiegħu ibati iktar li jkun merbuħ mill-qaddejja u mli tal-mulej minn Marija. Ibati iktar. Ix-xitan eżisti li jissottometti ruħu għal Alla, kollu jagħmilha. Jiġifieri ma jista' qatt ikun il fuq minn Alla. Imma li din ir-rebħa tiġi anke permezz ta' din il-mara għaddejja umli tal-mulej kif tgħid lilha nfisha. Marija din tumilja is-supervja tiegħu. Mela din ir-rebħa eżistijej li Marija se ġġib il-qalb immakulata tagħha hija rebħa tal-umiltà. Hija rebħa tal-umli fuq is-supervi. Hija rebħa tal-umiltà ta' Alla fuq is-supervja tal-bniedem. Għax dak li Satana tilef bis-supervja tiegħu, Marija rebħitu bl-umiltà tagħha. U din hija importanti eżistijej li daw kollha kif se naraw il-qudiem li jikkonsagraw ruħhom il-Marija jridu jieħdlu f'dan il-virtù tal-umiltà ta' Marija. Irridu jgħixu din il-ħajja umli ma' Marija. Irridu jfittxu li tassew ikunu umli kif kienet Marija.
L-umiltà hija wieħed mill-ikbar virtujiet miġġub quddiem Alla li jġib grazzi kbar fuqna u fuq l-oħrajn. Barra minn hekk jgħid Montfort li tanti qawwija t-talba ta' Marija illi xjatin jibżaw aktar minn talba waħda ta' Marija milli mit-talb kollu tal-qaddisin. Ovvjament eżistej, għaliex jekk aħna nħarsu lejn dak li Ġesu jgħallimna fuq it-talb, meta Ġesu pereżempju jgħid li jekk aħna nkunu fih huwa jkun fina kull ma nitolbu l-Missier huwa jagħtihulna. Marija eżistija maquda ħaġa waħda ma' Ġesu. Ġesu Marija maqudin ħaġa waħda bejniethom. Marija kif qatt tista' titlob xi ħaġa li tkun kontra rida tagħha. Marija li t-talb tagħha huwa mqanqal minn fidi perfetta, minn tama ċerta, minn ħabba perfetta eżistij. Kif jista' jkun Alla ma jweġibx għat-talb għal tnejjida ta' dillhom. Jekk San Pawli jidilna l-Ispirtu jitniet fina bit-talb li ma jinftajimx, kemm aktar jitniet f'Marija l-Immakulata Konċizzjoni li ma fija l-ebda dnub, jiġifieri ma fija l-ebda reżistenza għall-grazzja ta' Alla u trasparenti f'Marija. Marija hija trasparenza ta' Alla, kif issejħilha Chiara Lubek, il-fundatriċi tal-Moviment Fokolari fi żminijietna f'wieħed mill-kodba sbieħ tagħha, Mary the Transparency of God. Montfort jenfasizza sistij li l-qawwa ta' Marija kontra Satana se tidher fl-aqwa tagħha fl-aħħar ta' żminijiet meta Satana se jdur kontra l-uliet u l-qaddejja ta' Marija li hija stess se trawwem biex joħduha kontra l-qawwa tax-Xitan. Marija isa l-kap ta' armata ħanejdu hekk li qed tibni dell-armata ta' Alla. San Pawl ukoll ikellimna minn id-dimensjoni eżistija fl-ittra tiegħu l-Efesin meta jgħidilna it-taqbida tagħna mhix kontra d-demm u l-laħam imma kontra x-xjaten. U jagħtina anka isu qed jiddeskrivi soldat xiridu nilbsu ix-xabla tal-fidi li l-kelma ta' Alla, l-elmu tas-salvazzjoni. Għandna letteralment l-odda San Pawl Efesin kapitlu 6 kolkom ċans aqrawh li jagħtina eżistijaj. U allura importanti ħafna hekk li dawn in-nies li Marija tixtieq tuża f'għajnejn id-dinja se jidhru ċkejknin, se jidhru foqra, se jidhru mafġin. Imma Alla se jħallasom għal dan billi jagħmilhom onja bil-grazzja tiegħu. Għalhekk faqda ma' Marija u bl-umiltà tagħhom huma sejrin jisfu ras Satana.